4,600. Bej wieħed u ieħor dan huwa n-numru ta' persuni f'Malta li jgħixu bil-kundizzjoni tal-epilessija. L-epilessija hija l-aktar kundizzjoni newroloġika li taffettwa n-nies madwar 50 miljun persuna madwar id-dinja kollha. F'din l-okkażjoni il-kap tal-Partit Nazzjonalista Internazzjonali iltaqa' mal-President ta' Caritas Malta Epilepsy Association Frank Portelli. Internazzjonali sostna li huwa importanti li tingħata aktar informazzjoni dwar din il-kundizzjoni biex bekk nedukaw iktar lin-nies fil-ħidma tal-Partit Nazzjonalista għal soċjetà li jimpurta. Min-naħa tiegħu Frank Portelli qal li wara ħidma ta' madwar 18-il xahar tnieda toolkit li se jitqassam f'diversi postijiet fosthom fl-isptarijiet u fl-iskejjer biex bekk tonqos l-istigma fuq din il-kundizzjoni anke meta dawn il-persuni jkunu qed ifittxu xogħol. Huwa possibbli li tiltaqa' ma' persuni li għandhom din il-kundizzjoni ta' kuljum mingħajr ma tinduna. Dan għaliex in-nies bl-epilessija jidhru bħal kulħadd u m'għandhom xejn differenti minn barra meta jkollhom aċċessjoni. L-epilessija taffettwa kważi kull aspett tal-ħajja tal-individwu minn meta ssirlu d-dijanjosi. Għal bosta persuni bl-epilessija, l-istigma relatata ma' dil-kundizzjoni tagħmel il-ħajja aktar jibsa milli l-kundizzjoni nnifisha. Minħabba l-epilessija hija kundizzjoni li ma tidirx, il-persuni milquta minnha jistgħu jgħixu ħajja normali. L-għaqda Caritas Malta Epilepsy Association timmira li tejjeb is-servizzi tas-saħħa, it-trattamenti, l-inklużjoni soċjali kif ukoll titjib fil-kwalità tal-ħajja kemm għal dawk milquta mill-kundizzjoni kif ukoll għall-qraba tagħhom.